l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Naħseb għandna nkunu nafu hemm x'naġ. Il-kandidat nazzjonalista l-Parlament Ewropew Peter Aġus ħafalsa stikka oħra wara li għal ftit mumenti ta' pubbliċità irħisa kien pront jirrapporta proprjetà fejn riħana fin-naxxar lill-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi l-OLAF dwar allegat miżappropriazzjoni ta' fondi Ewropej fuq proprjetà li skontu kienet qed tiġi żviluppata f'villa. Fil-verità kif sħarġet u żvelat il-Gazzetta Times of Malta, il-postu tas-sew razzett tan-naċ minn fejn isiru prodotti tal-ħalib. Rapport tat-Times fil-ħarġa tal-ħadd kixfet kemm il-kandidat nazzjonalista spara bl-addoċ l-akkużi mingħajr lanqas biss ivverifika l-fatti. Fil-fatt konfermat mit-Times li Aġus fattara dwar il-proprjetà li benefikat minn fondi tal-Unjoni Ewropea għal bini ta' ħitan ta' sejjieħ u ma teżisti l-ebda villa kif implika il-Librar Ewropew. Wara spezzjoni fuq il-post fejn anka tkellmet ma' sit, it-Times ikkonfermat li danu fil-fatt razzett madwar mitnaġa. Peter Aġus li ftaħar li qed jiġġieled il-korruzzjoni b'metodi ġodda baqa' jispekula li fir-razzett li mmexxi minn Kurt Buħaġar, wieħed mill-iżviluppaturi tas-sit f'Kordin fejn inħażlet il-ħajja ta' Jean Paul Sofia fl-2022, intużaw ma' 360,000 euro minn fondi Ewropej biex tinbena l-villa. Dan anka jekk it-Times urid bil-fatt li l-flus intużaw biex jiġi rranġat ir-razzett. Min evalwazzjoni ta' diversi dokumenti li għamlet il-Gazzetta, joħroġ il-faċilità il-liċenzjata kif suppost. Bid-naċ kollha reġistrati wkoll mad-Dipartiment Veterinarju u l-produzzjoni reġistrata mal-awtoritajiet relatati. Ma' Times Buħaġar innifsu spjega li kien xtara l-art aktar minn 9 snin ilu u matul is-snin ingħata diversi fondi Ewropej li jkopru restawr tal-ħitan tas-sejjieħ u biex ikun jista' jibni il-kumpanija tiegħu. U qal li l-Aġenzija l-Agrikoltura u l-Pagamenti Rurali u l-Awtorità li maniġjar tal-Fondi u tal-Unjoni Ewropea żaru l-post diversi drabi biex jiċċekkjaw li dak li nbena u t-tamir jaqbel mal-pjani approvati. U ċaħat kategorikament dak li nqabad iħaref dwaru Peter Aġus u li anke rrappurta biex jiġi investigat fl-istituzzjonijiet Ewropej. U għatenna li jħobb dawn l-annimali b'qalbu kollha u għandu passjoni kbira għal produzzjoni tal-ġobon. Buħaġar temm jgħid li qed jistenna li Aġus jirtira kull allegazzjoni li għamel f'ismu mal-OLAF għax dawn huma kollha gideb.